Il-Segretarju Permanenti fil-Ministeru tal-Finanzi Alfred Kamilleri maħax li kellu jappoġġa l-Ex-Ministru Konrad Mizzi, meta dan tal-axar kien staqsiħ, jak jemminx li kien involut xaħġa. Waqt l-inkjesta publika dwar l-assassinju tal-ġurnalista Defni Karwana Galizja, Kamilleri għallif f'nofs il-protesti li kunet jinżammu barra l bini tal-Parlament, Konrad Mizzi kien staqsiħ biex s fajneħ u jgħajt li mux involut xaħġa madan kollu meta mis-soqsim l-avukat Jason Azzopardi li għetjider għal-familja Karwana Galizja, Alfred Kamilleri kien għall il konrad Mizzi li u jħares lejn ħat fajneħ. Dan kollu seħ għat li t tal-kapitali kienu mi mizzawda ta' kuljum bel-uf ta' Maltin u għawċin jitolbu responsabilta politika għall-assassinju ta' Defni Karwana Galizja u l-kazi ta' korruzzjoni li kien għaddej minnom il-pajis. Konrad Mitzi kien irriżenja minn ministru mal arresta Jurgen Fenek brabta mal assassinju tal-ġurnalista. U hekk kif fil-qorti kienet waslet għall-involviment ta' Kiċ Kembri l ex chief of staff ta' Kastilja irriżenja u koll. Kien irriżulta li Mitzi u Xkembri zidu l-kumpanija 17 Black miftuħa minn Jorgen Fenek f'Dubaj bħala l-kumpanija li minna għaddew tranzazzjonijiet finanzjarji sadan it-tant fil-bidu tas seduta il-familja Karwana Galizja permezz tal-avokati tagħhom Jason Azzopardi u Teris Komodini Kakija oġezzjonat li terminu tal-inkjesta jina ta' estensjoni darba biss, skont kif suġġerixxa il-Prim Ministru Robert Abela. Dan kif il-familja tal-ġurnalista et targumenta li l-bord mandu kum marbut blimiti ta' żmien.